Żewġ titfal ta' 14-il sena kellhom jingħataw għajnuna minn tim mediku wara li l-erba' l-ħabta ta' 3 ta' war nofsinhar ittajru minn karozza fi triq il-konvoj ta' Santa Marija fl-Imqabba. Skont informazzjoni li kiseb Net News, iż-żewġ adolescenti ntlaqtu minn vettura tal-għamla Volkswagen Polo misjuqa minn raġel ta' 71 sena resident il-Qrendi. Il-vittmi ngħataw għajnuna minn tim mediku li wasal fil-bypass tal-Imqabba u ma ttieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Aktar tard it-tifel ġie ċertifikat li sofra ġrieħ gravi fil-waqt li t-tifla sofrit ġrieħ ħfief. Dan huwa t-tien inċident f'temp ta' ġimgħa f'dawn l-inħawi wara l-kasserju li seħħ fil-Qrendi madwar kilometru u nofs il-bogħod minn dak tal-Imqabba. Fortunatament il-persuni li weġġgħu fil-bypass tal-Qrendi qalbu għall-aħjar. Oħt is-sindku ħarġet mill-isptar fil-bidu tal-ġimgħa, l-anzjan li kien intlaqat saret l-operazzjoni u qed jirkupra filwaqt li l-mara l-oħra li kienet l-ITU qed turi progress minn ġurnata għall-oħra. Wara dak l-inċident, is-sindku David Schembri kien wassal appell qawwi lill-awtoritajiet sabiex jagħmlu minn kollox biex iħarsu s-sigurtà fit-toroq ta' din iż-żona.